Ekku, lura maħna, grazzi li jette parteċipaw u kol tinsewx li tistaw terbħu kol propju il-bukket li għanna unek, il-tjub li għanna unek, grazzi l-Romano Kassar. U dan propju jista' jkun ta' konfermezz kif qed taraw tal-Instagram Rajna Ġożmar. L-isem tiegħu huwa propju l-isem illi għandi l-mistidna tiegħi, fil-fatt l-isem tiegħu huwa Bell. Nagħti merba lil Bell, nagħtu merba fuq siftek. Eżatt ġiddi. Kif inti? Mhux ħażin, grazzi. Poġġi na nuħu gost. Mill-ewwel darba, l-ewwel qed sellet għalija Gertrud. Eħe. Gertrud, il-kuġina tiegħi ħabiba ħafna ta' Bell u kienet batitli wkoll mill-bidu li bdejt idher, għad li hemm waħda nafa qed tagħmel ħafna sellet Gertrud minn hawnhekk għall-kuġina lil Manara u l-kuġini kollha x'vera. Kelli bżonn niltaqgħu m'għandumux imma kellha jgħid jgħaddi kollox. Imma inti kont waħda minn dawk li għamil differenzi ħe permezz anke ta' daw il-life shows li bdejt tagħmel fil-pandemija, fil-bidu tal-pandemija fuq il-Facebook. Ekku. Da bażikament bdejt għax ma spiċajt ħafna ħin fuq idi u ovvjament jiena ma kienx l-iskop tiegħi li ħammur viral kif mort, laqqas xej, laqqas għaddit li minn ġo moħħi ġifieri. L-iskop kien li nżomm kumpanija nies huma jżommu għalili wkoll għaliex jiena kien naħseb kienet qabdetni depression minħabba di tal-Covid. Taf kif mela filli kellna ħajjitna normali u hekk u f'daqqa waħda dal-virus ħadd ma x'jagħmel, taf kif? Allura dejjem kont ninkwieta ħin kollu nsegwi l-news nagħmel lili mqajma. U mbagħad ventajt li bdejt nagħmel daw il-lives. Allura bdejt intajjar minn ġo moħħi u ma bdejtx insegwi xejn news, ma bdejt nagħti każ xejn. L-ewwel inħossni mentalment tajba jiena. Ekku dik tajda wkoll Bell li anke numri u hekk ma tagħtix każ kemm kien hemm każijiet u kemm kien hawnhekk biex inti tħossok litteralment li. Eħe, għax meta pereżempju nibda nsegwi u nibda nara pereżempju kemm sabu llum u hekk, nibda inħossni anzjuża, nħoss li qed taqbadni l-ansjetà u nerġa' nibda back to square one. Allura ma nagħti każ xejn, noqgħod attenta dejjem. Ekku, semmejt li n-nies relataw miegħek kienha u ninduna anka minn nies ukoll in-nies ħobbukom iħobbuk f'dal każ ukoll iretgħu miegħek għaliex inti persuna ġenwina u titkellem dejjem kif tħossha. U llum dak li jixtieq u n-nies ma jdux iktar nies folot li jidru mod u mbagħad jgħidu kelma oħra, n-nies iridu li kif tarani pinġini, kif jgħid litteralment il-Malti, u inti waħda minn dawk titkellem ħafna. Ovvjament, hawnhekk għax inti omm ukoll, titkellem ħafna fuq Blake, titkellem ħafna fuq it-trobbija tiegħu, u b'mod partikolari wkoll tkiddek meta nies ukoll ma jifhmux x'inhi l-kundizzjoni tal-ADHD li għandu tifel tiegħek stess. L-iktar li tkidni mhux għax issaġġ ma jifhmux x'inhi l-kundizzjoni għax jgħidulek mhux vera. Jgħidulek mhux vera ma teżistix, jgħidulek għax illum bsirna b'ħafna titli dik li tweġġani jiena, għax jiena ċerta li teżisti l-kundizzjoni x'inha barra li għandu t-tifel għandi jien. Jina bisaħa ta' tifel sirt naf li anka jien ADHD, ġifiri żgur teżisti, jina mhux gostu pjaċir tiegħi li nagħti il-medication li tifel tal-ADHD, għax naf li għandu bżonna u llum il-ġurnata, naf li għamlitlu kambjament kbir f'ħajtu, ġifiri qed nagħmel xi ħaġa tajba li ntijilu. Allura b'hekk inkun irid nikkoreġi ċertu nies li iva teżisti. Ma nistux nibqgħu jisna żwiemel nalqgħu għajnejna u ma nemmnux li jeżistu daw l-affarijiet. Għaliex fi żmien ta' meta kont żgħir jiena kien hawn il-qabel ukoll kien hawn dik tendenza xi ħadd forsi jkun fuq ruħu żejt u dak hyper dik mhi xejn. Illum grazzi tal-la f'daw żmien skoprejna x'inhi. Sow la skoprejna x'inhi hija jien uħdu ħsieba. Eżatt, diki il-ħaġa hija li inti issa la taf li vera teżisti. Once li inti taqbad tittekki li aħħa l-ħaġa, miex ħażin. Imma jekk inti ħadd injoraħħa u ħadd jgħid li mhux vera ma teżistix, dak huwa ħażin ħafna għax l ADHD jekk ma tuħux ħsieba u ma tuħux it-treatment għaliha, eħe tista' twassal li tista' tispiċċa l-ħabs. Huma affarijiet veri daw u l-ADHD ma taħdimx fuq kulħadd l-istess. Għax fija ħafna affarijiet differenti, pereżempju fuq il-bnit taħdem mod, fuq is-subien taħdem mod ieħor. Pereżempju hemm min hu bravu ħafna biha, hemm min le. Għax ma taħdimx fuq kulħadd l-istess. Semmejna t-tifel tiegħek, meta t-tifel tiegħek kellu l-birthday, ktibtlu messaġġ
illi qatlu kemm ma kienx faċli meta wellittu u anke wkoll it-trobbija, kulħadd taf kif it-trobbija ma kienx faċli għar-raġuni illi kulħadd ikollu l-ups and downs tiegħu minti anke b'mod finanzjarju wkoll ma kienx faċli laqas għalik. U da t-tifel ħelu ħelu li jina letteralment kull darba nara l-filmat jaqbad nil-bart faqa jikpi u badi għajd li kina marrit ċejn iktar ġbajt nkun rrit affarijiet kbar fil-ħajjien għarrit l-imħabba tijak ħajjena raħ fl-imkien ħamrikom dal-filmat li għammim maraħx ħatra u koll t-tifel ta' Bell, il-Blake jira konta dola affarijiet ta' jeta ta' 10 snin bista Għalfejt tikpi? Għalija da? Għalfejt tikpi? Għalfejt tikpi? Għalfejt najt? Bikkejtek bil-video? Oġbok? Oġbok il-klim? Għalfejt naħseb peress għan iġobar flus, naħxie darba. Dejt kod ħaddejt li b'kbir, ma dal-video għam n-nek b'kbir. U meta rajt litra li ktibt fuq il-video, kbejt ħafna. Dibax tikbissa? Sa' kem nibqa naħdem mux ħan iġob la' flus. Inti jettom fuqom li kolla l-flus. Ġbajt. Ġbajt miex iġ? Ġbajt miex deħħaja li rrid kollox. Ġbajt. Għala ġbajt. Għax ek. Jisni grizi bojt. Jisni xejma għan, xejma għaddi. O, għax ma tapprezza xiej, ux vera. ċibajt, mellek. Mellissa menada, lada ħata laqnajn, ħatibda tapprezza kollu, xux? Im, għala voglia jek tixi li xaħġa zaħir, li xorta toġobni. Naprezza nibda, inka jek xej ma tixi li, jow ma jkon nix flus biex tixu dik xa. Jan xorta naprezza, naqoli kolli li lekon un-familja minna ħatijak f'qalbi biex. All right. Jina huwa ħajti hu. Wis, dak il-filmat wis. Nerġa' narahu. Fil-fatt meta kont fajtu, kulħadd jikkummenta, ġifieri naħseb nies li qatt ma kienu daħlu fil-paġna tiegħi wkoll ikkummentaw, ixxerjawh. Ġifieri anke t-tip ta' kummenti li bdew iħallulu n-nies. Wis. Eżatt. Kemmu sabiħ napprezzaw, manka ta' ta' żgħira, kemm importanti. Mela, espresso intenso wkoll. Għadni nagħmlu issa dak għalik. Thank you. Jien li bih minn nofsinhar. Issa wara l-programm nagħmellek jew. Ajma, thank you. U nagħmellek donut ukoll, mhux nagħmellek intik donut. Dalwaqt ħaltaqgħu ma' Ġożmar kif semmejna wkoll il-Eurovision Quiz tinsewx illum Richard Edwards u x'hekk. Richard Edwards illum tal-Firelight ħalli nkun naf ukoll dan kollu minn hawn ftit ieħor. Bel, jien ixi nirringrazzjak. Żgur li ma ħad tkun l-ewwel l-aħħar darba di għal niltaqgħu m'għandu mhux anki minħabba għax jiena nħobb nisma' l-istejjer reali mhux biss professjonisti li jitkellmu ma jiena nħu gost nisma' nies li jkollhom storja waslu messaġġ u anke nies mid-dar ukoll. Ġifieri jekk għal qed nitkellmu u niltaqgħu m'għandu mhux, għalik ukoll għandi r-regali, għandi grazzi lil Dylan's House of Candy nistgħu wkoll għandna l-goodie bag biex ittieħu wkoll min-naħa tagħna. Grazzi wkoll il-Nescafé Dolce Gusto. Grazzi wkoll il-7 Days għandna wkoll mir-rigali għandna wkoll ma jistenx iżgħu temti ta' prodotti ta' sbuħija. Ringrazzjaw wkoll il-Taxmun Caterers illum illi tagħna wkoll ikel. Grazzi tmur lil Romano Kassar Florist ukoll għall-fjura u grazzi wkoll il-Lotion Beauty, ħanna batuk Lotion Beauty biex tmur hemmhekk ukoll u tagħmel trattament li trid inti. Grazzi lil Bell li kienet magħna u ħatibqa' miegħek għax ħanilqgħu magħna issa lill-kantanta residenti tagħna sinjuri. Nato applaus lil Kylie! Inkum ma'kom il-ġimgħa d-dieħla jien!